hard work, xogħlija bes. Determinazzjoni to achieve success. U jien bniedem kreattiv, u meta jkun kreattiv, se jkollok inti resistenza x'il-bniedem di natura, right? Joġġezzjona għal-bidla. Allura trid tkun effiċjenti biex tagħmel dik il-bidla u mbagħad meta tkun effiċjenti għandek sfidi ġodda. Allura bekk ngħidlek jiena il-punti ewlenin ta' suċċess huma magħmulin mill-kreattività, effiċjenza, challenge u determinazzjoni. Għax hekk ma jkollokx determinazzjoni biex lan tiegħek ma tilħqux. U għalhekk dik dejjem ħaddinthom mill-bidunet meta bdejt il-karriera tiegħi, u 40 sena ilu, u għadni kważi 42 issa, u għadni ħaddimhom sal-lum il-ġurnata. Mexxewni, xkultant tilfes ċertu kallijiet, għaliex jiena bniedem kalma ngħidha, nomoda ngħidu hekk. Però mbagħad il-business l-istess ħaġa, I move forward. Jekk nara xi ħaġa mbagħad iddejjaqni, inkella xi negozju imma ġiex tajjeb, naqta' ma rridx ikolli ankri jiġduni l-isfel, kollu dejjem nimxu l-qudiem.